Il-ktib ġrajietna Soċjetà Filarmonika Marja Mater Grazie huwa ktib li rakkonta l-istorja ta' din is-soċjetà mużikali Żabbarija. Prattikament jibda mill-bidu tagħha fl-1883 bħala l-ewwel banda Żabbarija u jibqa' sejjer sa ġurnata tal-lum. Il-ktib huwa maqsum 17 kapitlu, huwa riċerkat f'diversi biblioteki jew inkella arkivi nazzjonali kif ukoll dawk interni tal-każin. Fih madwar 100,000 kelma, kif ukoll flimkien ma' ħafna ritratti u ħafna dokumentazzjoni li hija riċerkata u riferenzjata. Il-ktib ġrajietna huwa proġett ta' Soċjetà Filarmonika Mater Grazie flimkien mal-Kunsill Malti għall-Arti kif ukoll is-sem tal-Għaqda Nazzjonali Każini tal-Banda.